Ġie ffirmat ftehim ta' kooperazzjoni bejn l-Uffiċċju tal-Kummissarju għat-Tfal u d-Diviżjoni tal-Gvern Lokali sabiex it-tfal ikunu aktar attivi fih dan il-lokalitajiet li jkunu ġejjin minnhom. Dan il-ftehim se jwassal biex it-tfal ikunu iktar integrati fil-komunitajiet tagħhom billi jkunu mismuha u involuti b'mod attiv fil-ħajja tal-lokalità rispettiva tagħhom. Il-ftehim ta' kooperazzjoni bejn l-entitajiet konċernati ġie ffirmat mill-Kummissarju għat-Tfal Antoinette Vassallo u Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Joyce Dimek. F'konferenza tal-aħbarijiet dwar din il-ħidma ġie spjegati li din l-inizjattiva kienet xprunata mill-idea li t-tfal għandhom x'joffru lill-lokalitajiet tagħna. Il-Kummissarju għat-Tfal Antoinette Vassallo stqarret kif it-tfal huma parti mis-soċjetà u allura għandhom id-dritt li jkunu mismuha iżjed, iżda wkoll għandhom id-dmir li jikkontribwixxu b'risq il-komunità. It-tfal huma jagħmlu parti mill-lokalità u importanti li ndaħluhom fid-deċiżjonijiet jekk aħna fil-Kunsill Lokali qegħdin jorganizzaw jew qegħdin jagħmlu xi attività jew joħolqu xi spazju miftuħa illi huma jridu aktar jagħmluha sabiħa, why not għaliex m'għandhomx idaħlu l-parteċipazzjoni tat-tfal u jagħtu l-idejat tagħhom. Min-naħa tagħha, is-Segretarju Permanenti Joyce Dimek qalet li b'dan il-ftehim il-Kunsilli se jkunu jistgħu jinkorporaw l-idejat tat-tfal bħala parti mill-politika li tkun qed tiġi żviluppata. Huwa ferm importanti li l-Kunsilli jaraw il-lokalità tagħhom mill-lenti ta' kull strata li għandhom fis-soċjetà u l-komunità tagħhom. U għalhekk huwa importanti li dak li jaħsbu tfal dwar il-lokalità, dwar ir-rwol tagħhom f'dik il-lokalità, huwa importanti li jiġi mismuħ u inkorporat fil-politika li tiġi żviluppata għal dik il-lokalità. Preżenti għall-iffirmar ta' dan il-ftehim kien hemm ukoll il-Ministru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon flimkien ma' Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Elisin Zera Faċivelli.